Din hija l-istorja ta' mara Maltija li kienet tgħix ma' satanist bla ma kienet taf. Għaddiet minn tbatija u biża' kbir. Imma fil-bidu kollox kien normali, ma kienx taf b'xejn. Kienu joħorġu flimkien, jiwu, jiklu, jsifru, kollox normali bħal kull koppja oħra. Ipproponila iżżewġu. Mbagħad bdew jiġru affarijiet strambi ħafna. Beda jinbidel, beda jagħmel affarijiet li ma kienx jagħmilhom qabel. Da wara tinżel ix-xemx kien jinbidel, jiġi kompletament bidel ieħor. La tista' titkellem miegħu, tista' tiddiskuti miegħu. La tista' tgħid xejn miegħu x'jibda jiġi violenti. U darba kellna funeral u morna l-quddiesa tal-funeral u jibdet ninduna li ma kienx okej waqt il-quddiesa. Imma kien su jonfoħ u bida jiddiħu s-sisħana, fatħi minnu ta' il-barra. U ma komplix il-quddiesa. Għalli għaxina ma flax noqotem, bat kien ġib bil-lejl u morna d-dar. F'daqqa waħda s-sabat mal-art, beda jaqleb għajneħ. Għajneħ kienu jiġu bojot, leħnu nbidel, beda jitkellem u jindirizza ħafna affarijiet li mhumiex realistiċi. L-iktar ħaġa li kienet werritni kien isemmi profeti kollha, kien isemmi xi events li ġraw fil-Bibja, fit-Testament il-Qadim. Kien jibda jitkellem bil-Latin, meta da ma jafx jitkellem bil-Latin. U jaf ħafna affarijiet fuq il-Bibja li meta il-Bibja u ma tantxu bidem reliġjuż, xiri jaf il-bażiċi ma jafx bid-dettalji fit-testmenti x'ġara u x'ma ġarax. Għax jiena dik il-bit taġġibni. L-iktar ħaġa li impressjonatni li mbagħad f'daqqa waħda beda jitkellem b'leħen ieħor, beda jgħidli jiena u jsemmi ismijiet li mbagħad il-qudiem iktar ċekkjaj ta' fuqhom bida jsemmi ismijiet ta' xi different xi għati naw. Beda jgħidli jiena missieri qiegħed ġol abissi fin-nar u jitkellem fuq l-infernu, għamel ħsara lid-dinja għax ix-xitan u ġab il-ħażen fid-dinja u ġab il-gwerer. U sakemm beda jitkellem hekk kien kalm. U mbagħad kien sar violenti għax jitkellmu fuq dakinhar, jiġifieri kien qabad il-Bibja u mar flaxxeħħa ġot-toilet u beda jiġifieri jgħid ħafna kliem ħażin fuq il-Madonna, fuq Ġesu, u fuq Mosè, fuq profeti u Abramu, beda jsemmi ħafna profeti tat-Testament il-Qadim. U insomma, imma tant kienet ġiet ħażin dil-ġurnata li kelli nitlaq mid-dar. Xorta kelli nerġa' nidħol lura x'da beda jiġi ħafna violenti u beda jkisser kull imkien. Għattajteħ u jpenġis l-għaleb rasom l-isfel u qabad il-kruċifissi kollha tad-dar u beda jaħraqhom, għamilhom kollha ġo borma ġo pressure cooker ta' faħħom. Hawnhekk ir-raġel jgħidilha li hu kien ippossedut, li ġo fih kellu ħafna spirti ħżiena u li dawn l-ispirti kienu qed jużaw il-ġisem tiegħu għall-iskopijiet tagħhom. U niftakar kien għalli vers mill-Bibja. Għetlu, minti minn inti, nipprova nitlob kif naf jien u ma kienx jaħmel it-talb għax meta jibda nitlob kien kisser kull imkien. U kien jgħidli, u kien għalli niftakar għalli I am a legion. U jien dik kont nafa, għatlu xi ġifieri, għalli we are so many. U mbagħad kont ċekkjajt fuq għaw dik kienet frażi mill-Bibja li kien Ġesu saqsa dik il-mistoqsija li kienu a legion of devils, jiġifieri li qegħdin iduru f'din id-dinja. Ir-raġel jgħidilha illi kien għamel patt max-xitan, illi lagħab il-Ouija board, illi kien prova jitkellem man-nies mejtin. U mbagħad jibda jeddida li se joqtolha. U hemmhekk il-mara tinduna li dan ir-raġel kellu xitan ġo fih. Niftakar l-iktar kliem tal-waħx kien jgħid beda jgħidli li hu ġast ġisem għal xejn qiegħed din id-dinja u qiegħed possessed minn
daw l-spiriti ħżiena li ħankissrek, ħanamillek, ħanoqtlok, ħanaħarqek, ħanpatti lilek u jsemmi Alla, ġifieri bda jgħidli murejt l-Alla jsalvak u murejt jgħid ħafna ismijiet ta' anġli, ġifieri vera jien spiċċajt ngħix f'infern. U l-infern li kien ġofi hu jiena xorta bdiet ngħixu miegħu. Anka il-mod kif leħnu jinbidel, darba ġi leħnu ta' mara. U dan leħen bida jgħidli jiena dan għamel patt max-xitan u dan lab bil-Ouija board għax prova jkellem il-xi ħadd qrib tiegħu li huwa mejjed. Minn hemmhekk bdew l-affarijiet jiġu ħżiena, beda jgħidli hu stess fuq u dak għal jiena għamilt żbal għax jiena babast mal-okkult, mhux mal-Ouija board biss. U dak it-tip li kien anka jitlaq li f'nofsa li joqgħod fiċ-ċimiterju, fid-dar kien hemm balla skalz ta' annimali mejta, kien hemm balla skalz ta' klieb u tates, jagħmel flus jistgħmilhom għax kien jitlob lil xi ħadd higher up u stess qal li talab ix-xitan biex jgħinu. U waħda mir-rituals li tixrob id-dem tiegħek stess u hekk li jibdew jiġuh l-affarijiet kollha tajbin u jiġuh kollha l-affarijiet ma kollux intoppi fil-ħajja. U jiena biex niċċajta jiena vera kont imwerru imma dawar ta' bċajta qedtlu mela nixtieq nkun naf il-numru tal-lottu jien għatlu forsi nirbaħ. U kellu karta f'idejh niftakar kienet ittra dawwara qudiemi ġifieri jiena bil-qeda qudiemu fuq mejda in broad daylight u din karta saret fjamma nar. Fjamma nar jisik ma jitqabbad barbecue. Għalek nejgħal qoqgħod attenta. Għax bħalma ġari l-karta nsamel lilek. Ir-raġel ta' din il-mara jibda jgħidilha li missieru huwa Luċifru, ix-xitan stess, u jgħidilha li kull ma jitolbu ix-xitan itijulu. Kien jgħidli jien Luċifru. Kien jgħidli I am Lucifer. Kien jitkellem ħafna bil-Latin u jibda jsemmi ismijiet huma ismijiet ta' xjati li fil-Bibja qegħdin. Jiġifieri ma kienx jivvintom. Da jgħidli jien għandi superpowers għalin li rrid nieħu għaliex jiena nitlob lill-missieri li qiegħed fl-infern. Problema ta' ħafna nies illi da ma kienux forsi jemmnu jew forsi jaħsbu li din hija esaġerazzjoni. Għax da fil-normal kien jidher bniedem normali. Kellu ġismu kollu jiġi kollu pjagi, jiġi ideħ minn fuq sisfen imqattajn. U jibda jħoss li qed jinħaraq ġieli. Imma jiġri hekk biss meta jiena nitlob. Jew nqiegħed il-Bibja ħdejh. U jipprova jwaqqgħad ċajt Ġesu u jagħmel ħafna mossi li jixbħu lis-salib u jibda jgħidli jiena kont hemm meta marru l-Ġesu fid-deżert u jibda jgħidli ħafna affarijiet li huma tal-waħx kif jibda jwaqqgħad ċajt Ġesu u l-Madonna qaddisin tal-waħx. Tgħaddi mbagħad jiġi normali jgħidli x'ġara. Jien fejn kont nagħliha kont riqed. Tal-marki minn fejn ġew. Kien jaqa' mal-art u kien letteralment daru idur u saqaħ jibqgħu naħa l-oħra. Ġieli tisma' għadmu ifaqqa kollu kemm hu. Fil-fatt l-għada jew meta jiġi okej kien jħoss għadmu mkisser għax dan letteralment kien l-spine tiegħu iddur 360 degrees mal-art. Ġifieri bidem normali ma jdurx hekk. In-naħa ta' fuq ċeli minn sidru sa daru kien letteralment idur isu wiċċu l-issa ma saqaħ jibqgħu il-fuq.